Inselmulkom u nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. Iva, fil-fatt qegħdin kif tistgħu tinnutaw fit-triq Żarenu Dalli. Birżebbuġa. Sondaqqa, Ġemmark. U forsi tistaqsuni min kien dan Żaren Dalli. Min kien Żaren Dalli? Iva, tinċans ħanajdlek. It-triq ġiet msemmija għal Żaren Dalli fl-1975. Issa, ta' Żaren Dalli kien politiku li jagħmel xi żmien ukoll fil-Parlament. Tajjeb, imma illi ħanitkellmu ftit fuq u qed tagħmilha inti kien l-ewwel president tal-Birzebbuġa Water Polo Club. Taljana, jiskurjali tortijak. Mela, u ħdejja għandi il-coach u administrattiv, insomma, spiega inti x'tagħmel mal-klab ta' Birzebbuġa. Mela jiena qiegħed impjegat hawnhekk naħossib il-nursery tal-hawn u tal-water polo. Kemm ilu jeżisti l-klab ta' Birzebbuġa? Oriġinarjament beda fil-55 bħala l-ewwel president kien hawn Żaren Dalli. Fuq dak kont ngħid jien. Kien beda il-klabb kien beda f'post jgħidulu tan-naċċ eżatt ma nafx fejn jiġi, ma naf li fil-lokalità. Nilagħbu n-naċċ. Però ovvjament issa riċenti imbena mill-ġdid bl-ilmaħel u L-aħħar appell tiegħek kun hawn ħafna żgħażagħ minn Birzebbuġa anke mill-inħawi li jixtiequ jibdew dal-isport. Għaliex importanti? Importanti l ħaġa huwa sport sabiħ ħafna. Il-fitness li jtik huwa xi ħaġa inkredibbli, ġifieri. L-abdominals. Din it-triq jekk immorru lura mit-sena ilu ma kienx hawn il-bini li hawn illum, imma minna kien jgħaddi anke wiet. U fil-ġnub tagħha kont issib il-qasab. U allura kif spiċċat it-triq li llum? Għaliex fl-14 ta' Marzu 1926 ġiet pjanata l-Knisja li nafu llum. Fil-fatt dakinhar kien beda x-xogħol fuq il-pedament tal-Knisja. Imbagħad fid-29 ta' Awwissu tal-1926 l-isqof Mauro Caruana qiegħed l-ewwel ġebla b'mod solenni. U kien propju grazzi għal dak l-isqof illi din ġiet il-Knisja ta' San Pietru. Għax taq li tkun għal San Pietru. Għax kienet m'hawnx knisja waħda iddedikata lilu biss. Il-Knisja ta' Birzebbuġa tlestit f'fażijiet differenti mhux hekk? Sakemm imbagħad fl-1951 kienet tlesta totalment sakemm ġie l-Arċisqof Merċieqa fl-1977 u konsagra. U l-kappellan ta' hawnhekk x'ismu? Don Anton Gallas Kanura. Brav. U int? Jiena Joseph Abdilla. Kappellan kemm ilek hawnhekk? Jien ilha hekk ftit iżjed minn 6 snin. U għajdilna ftitek l-attivitajiet li inventajt inti wara kollox. Le, fil-fatt mhux inventajt jien ħafna affarijiet sibtom hawn hekk dejjem kien hawn ambjent sabiħ ta' familja li nippruvaw anki nintegraw nies minn backgrounds differenti, minn ambjenti kulħadd bl-istorja tiegħu. U dawn l-aħħar 4 snin ukoll bdiet l-attività miliet fil-pjazza li fil-bidu tal-istaġun tal-miliet noħolqu ambjent ta' familja billi ħafna talenti, ħafna nies anki bidejat differenti jagħtu semhom, jħorġu ħafna inizjattivi sbieħ illi jresquna iżjed flimkien u jħolqu iżjed ambjent ta' raħal maqut u ta' parroċċja attiva. U kull sena wkoll fuq it-suntier volontiera tal-Armar tal-Knisja qed ipoġġu lil Birzebbuġa fuq il-kalendarju tal-miliet. Jason u Peter, kif in Jace? Mhux ħażin grazzja tal-Alla. Jace, x'inhi din l-idea? Mela, din hija r-raba' sena li qed nagħmlu dil-biċċa xogħol għal żmien tal-Festi tal-Miliet. Fil-fatt l-ewwel sena konna minna s-siġra l-kbira li kienet minn solari. It-tieni sena konna minna 24 siġra imdawlin u sinkronizzati. Is-sena l-oħra minna siġra kbira 5 solari u mekkanizzata għad-dur. Dejjem tivvinta. Dis-sena ħsibna li mmorru għal xi ħaġa daqsxejn differenti. U din nies ikunu jistgħu jitalgħu fuqha biex hekk dak li jkun jieħu ritratt u jkollu rekordju ta' dil-biċċa xogħol. Tom ta' Birzebbuġa timorru għas-social media wkoll għas-selfie. Peter għatli biex ma nkellmekx. U għajdli x'tagħmel malaj Peter. Jiena jkun hemm bżonn qegħdin nixtru mill-ħadid u njawmu u żeba qalu li. Żeba fidej. U minn fuq l-iżlitta ta' Father Christmas aħna ngħidulkom saħħa niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla fejn ħammorru l-ġimgħa d-dieħla. Ħammorru żewġ toroq, triq San Franġisk u triq il-Cappuccini. Furjana. Merry Christmas!